Minn studju internazzjonali dwar il-matematika u x-xjenza magħruf bħala TIMSS jirriżulta li l-istudenti Maltin huma aħjar mill-medja internazzjonali fejn tidħol il-matematika. Dan ġie żvelat waqt konferenza tal-aħbarijiet mill-Ministru tal-Edukazzjoni Evarist Bartolo li qal li dan l-istudju juri kif l-istudenti Maltin klassifikaw wara studenti Taljani, Awstrijaċi u Svediżi. Iżda l-Maltin huma aħjar minn dawk l-istudenti ġejjin minn pajjiżi bħal Kroazja, New Zealand, Spanja u l-Polonja. Ir-riżultati fil-matematika jirriżultaw aħjar minn dawk tax-xjenza. Waqt li Malta tinsab fl-40 post mill-50 post fix-xjenza, fil-matematika jinsabu fit-28 post. Illum ħriġna il-rapport li kien sar sentejn ilu dwar kif imorru tfal tagħna fl-età ta' bejn 9 u 10 snin fil-matematika. F'dal-qasam morna ħjar mill-li morna fix-xjenza u anke mill-li morna fil-ħila tal-kitba u l-qari. Minn 50 pajjiż it-tfal tagħna ġew fit-28 post. Xorta aħna rridu naħdmu iżjed biex kemm jista' jkun it-tfal tagħna jiksbu l-ħiliet meħtieġa għaliex ħila fil-matematika hija importanti ħafna fejn irridu li mhux biss jitgħallmu x'inhi l-matematika u jafu jaħdmu s-somom, imma jifhmu għala qed jaħdmuhom u dak li jifhmu japplikawhom mbagħad tal-ħajja ta' kuljum. Il-Ministru Bartolo kompla jgħid li l-kurrikulu tal-edukazzjoni f'Malta jiddedika aktar ħin għal matematika minn pajjiżi oħra, fejn jirriżulta li 23% tal-ħin tal-istudenti Maltin huwa dedikat għal dan is-suġġett. Il-Ministru żvela wkoll kif fil-matematika is-subien Maltin jikklassifikaw aħjar mill-bniet. Qal ukoll li f'dan is-suġġett studenti minn skejjel indipendenti klassifikaw aħjar minn studenti tal-iskejjel tal-Knisja u tal-Istat. Minkejja dan ir-riżultat pożittiv, il-Ministru qal li xorta għad hemm oqsma x'jitjiebu, speċjalment fl-oqsma tal-kreattività u innovazzjoni. Semma wkoll l-importanza tal-ġenituri biex il-ħiliet tat-tfal jitjiebu u jizviluppaw. Dan jista' jsir billi l-ġenituri jitkellmu jisimgħu lil uliedhom, kif ukoll jaqrawlhom u jirrakkontawlhom mhux biss fil-Malti u fl-Ingliż iżda fis-suġġetti l-oħra kollha.